Huwa ta' sodisfazzjon għal Partit Nazzjonalista li sħubija li dejjem emmen fiha waslet biex pajjiżna jista' jkompli jgawdi aktar mill-Unjoni Ewropea. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fil-Parlament. Bħala Oppożizzjoni Nazzjonalista irridu nesprimu sodisfazzjon illi l-politika li dejjem ħaddanna aħna favur sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea waslet biex illum għandna l-abbiltà illi qed niddiskutu, nirċievu u nilqgħu dawn il-fondi b'sodisfazzjon għax huma meħtieġa għall-iżvilupp illi pajjiżna irid jagħmel. Adrian Delija saħaq li wieħed irid iħares lejn il-pakkett sieħ li ntlaħaq bil dwaru. Wieħed jifhem illi meta aħna kellna l-aħħar pakkett illi fid-der jidher illi kien pratikament in-nofs ta' dak li qed nirċievu llum, irridu nfehmu lin-nies ukoll illi dak li qed nikkontribwixxu aħna huwa id-doppju illi konna ikkontribwejna fil-pakkett ta' qabel. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif din hija l-ewwel darba li l-fondi li ġew allokati huma marbuta wkoll ma' dik li se jagħmlu l-gvernijiet brabta mal-klima u s-saltna ta' dritt. U allura issa wieħed irid jara kif se jkun qed jaġixxi l-Gvern Malti f'dawn iż-żewġ oqsma. Issa rridu naraw jekk il-Gvern għandux l-aqal illi jirnexxielu jagħmel investiment f'waqtu biex jassikura illi l-klima, illi l-ambjent għal ġenerazzjonijiet futuri ikun issalvagwardjat. Fl-isfond tal-isfidi li kellu l-Gvern Malti wkoll f'dak li hu ħarsien tas-saltna ta' dritt u fit-tnawwir tal-fibra tas-soċjetà li seħħet fl-aħħar snin, Adrian Delija qal li allura l-Gvern issa jrid jerfa' r-responsabbiltà li għandu fuqu. U allura norbot iva illi hemm responsabiltajiet politiċi, imqar politiċi ta' diċċenza, ta' komportament illi f'pajjiżi normali jimplikaw illi dik ir-responsabilità trid tintrefa' u bil-kif. Intant ftit tal-ħin qabel fid-diskors tiegħu fil-Parlament il-Prim Ministru għamel referenza propju għal fondi li jrid joħroġ pajjiżna skont il-ftehim milħuq fl-aħħar jiem.